15 ta' Mejju, San Pietru u Santa Dionisja, martri tal-ewwel seklu. Fil-persekuzzjoni fi żmien il-ħakma ta' Deċjanu, id-demm Kristjan kien qed jinxtereb fl-Amsakus, belt fl-Asja Minuri fit-Turkija tal-lum. San Pietru kien wieħed minn tal-ewwel li ġew ikkundannati sabiex imut f'isem Kristu u għalkemm kien għadu żgħir fl-età laqa dawn it-turmenti bil-ferħ. Ġie marbut bil-ktajjem marota u kisrulu qadmu u min-naħa l-oħra Olla ħarstu qal: Grazzi o Mulej Ġesu, għaliex li tajtni il-paċenzja u għamiltni rebbieħ fuq dan it-tiran. Meta l-kmandant ra li din it-tortura kienet għal xejn, ordna li jaqtawlu rasu. Ftit wara fl-istess belt, il-Verġni Dionisja ħadet il-kuruna li tilef l-Apostlu Nikomakus. L-istorja tiegħu tgħallem li dawk li jitilfu lil Kristu flok ma jbatu għalih jitilfu kollox. Bil-ftit saħħa li kien qatt fadallu waqt it-tortura qajjat: jien qatt ma kont nisrani, jien nissakrifika lill-Allat. Għal dan il-kliem Nikomakus ġie meħlus u fil-fatt vera offra sagrifiċċju lill-Allat. Dak il-ħin stess huwa ġie ippossessat mix-xitan u ftit tal-ħin wara miet. Ja raġel imdejjaq, għajtet Dionisja, għalfejn bżajt li tbati ftit, minflok issa se tbati għall-eternità. Minħabba f'dan ġiet arrestata iżda bis-saħħa tal-anġlu kustodju tagħha ġiet meħlusa mill-ħabs. Iżda x-xewqa tagħha li tfittex tmur il-ġenna tintaqa' ma' Ġesu tant kienet kbira li inxteħtet fuq l-ġismla tal-martri u għajtet: nippreferi mmut, ħalli ngħix magħkom għal dejjem fil-ġenna. U Kristu sit il-Verġni u martri wettqilha xewqata. Illum għata għandna martri għal Kristu. Skont il-Papa Franġisku, hemm aktar insara ippersegwitati illum milli kien hemm fl-ewwel sekli tal-Knisja. Dan qalu it-32 ta' Ġunju fis-sena 2014 fl-omilija tiegħu f'Qudiesa f'Santa Marta. U spjega b'dan il-mod: Filwaqt li l-Knisja tfaħħar lill-qaddisin martri tal-bidu, fil-bidu tal-Qudiesa intemmu li l-Mulej saqqa bid-demm tal-martri l-ewwel żerriegħa tal-Knisja. Qed nitkellmu dwar it-tħabbir ta' pjanta, it-tkabbir ta' pjanta, u dan ifakkarna dak li kien jgħid Ġesu: is-saltna tas-sema bħal dak il-bniedem li tefaq iż-żerriegħa imbagħad telaq lura lejn daru u rieqet jew imqajjem iż-żerriegħa tikber u twarrat mingħajr ma jkun jaf kif hu. Din iż-żerriegħa hija l-kelma ta' Alla li tikber u ssir is-saltna ta' Alla, issir Knisja bil-ħidma tal-Ispirtu Santu u bix-xhieda tal-insara. Nafu li mingħajr l-Ispirtu ma jistax ikun hemm tkabbir, hu jagħmel il-Knisja, hu jgħinha tikber, hu jlaqqa flimkien il-komunità tal-Knisja. Imma hi meħtieġa wkoll ix-xhieda tal-insara. U meta din ix-xhieda tasal fl-aħħar, meta ċ-ċirkostanti storiċi jitolbu minna xhieda qawwija, hemmhekk insibu l-martri, l-akbar xhieda, u din il-Knisja tissaqqa bid-demm tal-martri. Dan hu is-sabiħ tal-martirju. Jibda bix-xhieda jum wara l-ieħor u jista' jintemm bħalma ntemm Ġesu l-ewwel martri, l-ewwel xhud, ix-xhud fidil bid-demm. Iżda hemm konklużjoni biex din ix-xhieda tkun waħda vera, żied il-Papa, trid tkun mingħajr kundizzjonijiet. Smajna fl-Evanġelju li dak ir-raġel rid imur wara l-Mulej, imma jagħmillu kundizzjoni. Irrid immur insellem lill-missieru u jidfnu. Il-Mulej iwaqfu, le, ix-xhieda hija mingħajr kundizzjonijiet. Trid tkun soda, deċiża, irid ikollha il-lingwaġġ tant qawwi li jgħidilna bih Ġesu: il-lingwaġġ tagħkom irid ikun iva iva, le le. Dan hu il-lingwaġġ tax-xhieda.
Illum inħarsu lejn din il-Knisja li qed tikber imsoqqija bid-demm tal-martri. Imma hu xieraq ukoll li llum naħsbu f'tant martni ta' żmienna, tant martni li jagħtu ħajjithom għall-fidi. U minnu li kien hemm ħafna nsara persegwitati fi żmien l-imperaturi tal-bidu, imma llum mhumiex banqas. Illum hemm tant martri fil-Knisja, tant insara ippersegwitati. Niftakru fil-Vant Nofsani l-insara jkollhom jaħarbu mill-persekuzzjonijiet, tant insara maqtulin mill-persekuturi. Anki dawn l-insara li keċċew il-barra b'mod aktar diplomatiku bl-ingwanti bojot, anki dik hi persekuzzjoni. Illum hemm ħafna aktar xhieda, aktar martri fil-Knisja milli kien hemm fl-ewwel sekli. Ejjew ma ninsewx lil dawn huma ħutna li jgħixu fil-persekuzzjoni, li jbatu, li b'demmhom isaqqu jkabru żerrija ta' tant knejjeż żgħar li jimbtu kuljum. Nitolbu għalihom u għalina. U int titlob għal dawn ħutna ippersegwitati minħabba twemminhom biex jaffaċċjaw dan kollu bil-kuraġġ hekk kif għamlu San Pietru u San Dionisja u biex qatt ma jaslu biex jiġħdu l-fidi tagħhom minħabba l-istess persekuzzjonijiet bħalma għamel Nikomakus. Talba. Mulej, nirringrazzjak għal tant xhieda bħal San Pietru u San Dionisja li demmhom saqqa żerrija ta' tant insara oħra fosthom aħna li kellhom jirċievu l-fidi mogħtija lilna mill-Apostli qalbina tiegħek tal-ewwel żminijiet. Għatina llum għat-talb tal-martri tiegħek li ma nintelqux fil-fidi tagħna, li ma nillaxkawx u ma ninġarrux mal-kurrenti li qed ikasbru l-liġi u t-talim tiegħek, imma li nibqgħu sodi u nagħtu xhieda ta' twemmin tagħna anki jekk niġu ippersegwitati. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.